Arja Mill-Kamra. Arja Mill-Kamra. Uffa, ma compliment man. Tqazzizli zobbi ohra nifqalek il-karozza, mandi xejn nitlef. Mahniex slavag imma tkun ma' shabek titlef lillek nnifsek. Taqa hazin titfa mera fuq il-kuxjenza imma taraf wiccek. Uħanallek kif iż-zombi lanċ tfajla tijak nizlit li għali hotelat li ar-rasi. Ommi titlob li fazi nanti tittarani inqas rari. Jow tal-inqas inċempel ma nkunx Bhima. Meta ddoq il-beat nirrispondi bir-rima. Irrid nagħmel miljun għalija, miljun oħra għal sħabi. Inċempel l-likejja jagħmlu mejda forma ta' dari. Tista' tikol minn fuqi basta tirrispettani. Bajt kbar inġalla l-lema teżaminani. Jekk ma nġibx mija fis-sajf titterġa' tarani. Namel jumej privat ikolla taħsel low tangi għax il-marki mux l-unika ħaġa li nolli. Arja Mill-Kamra. Tu